Il-figuri massivi tal-funtana ta' Tritoni waslu lura f'pajjiżna fl-aħħar jiem u bħalissa jinsabu l-mosta sakemm jasal il-mument li jerġgħu jitwaħħlu fid-daħla tal-belt. Din id-darba b'mod li jagħmel iktar ġieħ lil valur artistiku għax-xogħol tal-iskultur Censu Apap, dan għax kienu rrestawrati bl-iktar mod metikolus fil-belt Taljana ta' Firenze. Propju fil-Funderija Artistika Ferdinando Marinelli li tispeċjalizza fuq arti tal-bronz. Fil-waqt li kixfilna b'attenzjoni kbira parti minn wieħed mill-figuri, l-Inġinier Joseph Scicluna fisser kif dawn kienet saritilhom ħsara estensiva u interventi li saru fl-imoddi ma kienux tal-livell mixtieq. Kif kulħadd jaf iż-żmien l-80s kien hemm ħsara fuq il-Fontana fejn il-plattin kien ċeda, kienu ċedew id-dirajn tal-Tritoni u l-plattin waqa' fuq l-irjuż ta' Tritoni u kien taweġ u mbarra mill-plattin. Kien saret xi tiswija dak iż-żmien, imma qatt ma reġgħet ġiet il-Fontana kif kienet l-idejn ġew naqra barra minn posthom il-plattin baqa' xorta mibrum u mafeġ. Għaldaqstant kien hemm ħafna bżonn li din tiġi restawrata. L-Inġinier Scicluna spjega kif dawn il-figuri kienu mimlijin saruħommhom bil-konkrit u msimer tal-ħadid, tant li tneħħew 4 tunnellati konkos u iktar minn 3000 musmar. Dan ifisser sfida ikbar biex inqalgħu minn mal-Funtana. Funtana li wkoll qed tkun restawrata fi proċess li issa ilu għaddej xhur. Il-proċess beda f'Jannar meta ngħata l-kuntratt lill-joint venture, l-Fountain Joint Venture, u s'issa għadu għaddej ix-xogħol mistenni jkun lest sal-aħħar ta' dis-sena. Għax barra r-restawr tal-bronz hemm ukoll ir-restawr tal-Funtana nifisha, it-travertin ta' taħt, hemm il-bdil tal-pompi u tad-dwal tal-Funtana. Għal da xogħol kellu wkoll tiġi mibnija plant room ġdida taħt l-art fejn wieħed jista' jqiegħed il-pompi u l-control system għall-Funtana. Dan il-proġett ta' restawr għandu jservi għal numru ta' snin. Iżda Scicluna enfasizza l-fatt li l-figuri tal-bronz għandhom jiġu mħarsa kultant żmien. Ix-xogħol miexi kif kien maħsub u aħna kuntenti ħafna bix-xogħol tal-restawr. Il-bażi tal-Funtana tat-travertin ġiet imnatfa, ġiet mnaħħija d-dbajja tas-sadit, il-dbajja tal-moffa li kien hemm u ġiet bajda sabiħa dawn. La kull lesta l-Funtana ħakkun spettaklu kbir li żgur se toġob lil kulħadd. Bit-bissima fuq fommu li tixed is-sens ta' sodisfazzjon l-inġinier stqar kif dawn il-figuri jfissru ħafna l-poplu Malti. M'għandniex ngħidu min jaf kemm namrati iltaqgħu taħthom u kemm kienu punt ta' referenza tul is-snin. U hekk se jkompli jsir fi żmien li ġej għax ir-restawr ta' Tritoni huwa parti minn proġett Fermusa fejn id-dawra tal-Funtana u d-daħla tal-belt se tkun spazju miftuħ għan-nies. Naturalment biex igawduh. Dal-figuri il-poplu Malti għandu qalbu marbuta magħhom. Il-Funtana ta' Tritoni tissemma ħafna drabi u nissaru għal-jom hija ikona tal-Belt Valletta. Meta inti tara l-figuri ta' Tritoni qed tara il-simbolu tal-Belt Valletta u tista' tgħid ukoll ta' Malta kollha. Daqstant għall-poplu Malti din hija xi ħaġa l-iktar monument tista' tgħid għażiż għalihom.